Il-Gvern Malti huwa gvern bla pjanu lar fl-Ewropa. Iddikjara dan il-kap nazzjonalista Adrian Delija waqt attività politika fl-Imsida fejn kompla jattakka blaħrax il-ħidma kontinwa u pożittiva tal-gvern f'diversi joqsma. Nuqqas ta' pjanar vittmi tal-politika tal-gvern. Konnet ngħidu li aħna lar fl-Ewropa. Asbaqalna fejn niżlu. Għal darboħra Delija kritika l-ħidma li qed issir fil-qasam edukattiv bilan li aktar studenti jibqgħu jistudjaw tant li pajjiżna nqala mill-qiegħ tal-klassifika li kien fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista. Madankollu b'mod skorrett Delija qal li Malta għandha l-ar pożizzjoni. Għandna l-ar pożizzjoni fl-Ewropa ta' żgħażagħ tagħna li jridu jibqgħu jistudjaw. ċifri tal-Eurostat juru li fl-aħħar 5 snin pajjiżna għamel progress kbir biex aktar studenti ma jħallux is-sistema edukattiva, tant li sena wara oħra ġie rreġistrat progress. Dan seħħ bis-saħħa ta' diversi misuri bħal klassijiet ta' reviżjoni b'xejn, eżamijiet tas-sekk u l-medsek b'xejn u programmi ta' tagħlim alternattiv. Dwar l-anzjani Deli jakkuża li l-gvern li ma jimpurtax mill-anzjani u li għall-gvern dawn huma biss problema s-soċjetà. Dan fl-istess ġimgħa li l-gvern nieda mill-ġdid l-iskema ta' bonds bimax ta' 3% bilgħal li pensjonanti jkomplu jżidu dħul tagħhom, bonds valur ta' 100 miljun euro li nħatfu kollha mill-anzjan fi ftit jiem. L-għada li l-Aġenzija tal-Kreditu Standard & Poor's reġgħet poġġiet lil Malta fi klassi A u faħret il-ħidma li saret mill-gvern f'dawn l-aħħar snin biex kibret l-ekonomija, Delija qal li dan il-gvern ma jafx fejn sejjer. Ma nafux fejn sejra l-ekonomija. B'reazzjoni l-Partit Laburista saħaq li d-diskors ta' Delija huwa ta' bniedem imdejjaq bil-fatt li l-ikbar vittma tas-suċċess li kiseb il-pajjiż huwa l-Partit Nazzjonalista li jrid jibdel, iżda minflok spiċċa bidel lilu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.